Il-ħadd huwa l-aħħar jum fejn wieħed jista' jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu mill-lokalità li huwa rreġistrat fiha, dan biex ikun jista' jeżerċitah fl-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Il-ġbir tad-dokument tal-vot jista' jsir mill-assa tal-lokali jew mill-kunsill lokali bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar wara li tkun ġiet ippreżentata l-karta tal-identità. One News tkellem mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt fejn spjega x'inhu l-proċess jekk persuna ma tilħaqx tiġbor id-dokument tal-vot mill-lokalità rispettiva. Huwa qal li l-aħħar fażi tal-ġbir jikkonsisti minn dawk li minn nhar it-tnejn jiġbru dokument tal-vot tagħhom mill-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar. Dan filwaqt li għal dawk irreġistrati Għawdex jistgħu jiġbru d-dokument tal-vot tagħhom mill-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali fir-Rabat Għawdex. Il-ħinijiet ħajkunu bej it-8 ta' filgħodu u s-sija u jkomplu bej it-3 u 9 ta' billejl, imma il-ħamis 28 ta' Mejju il-ġbir ta' dokumenti tal-votazzjoni jibqa' sejjer sa' nofs il-lejl. Għal-daqstant inħeġġeġ dawk kollha li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot sabiex jiġbru d-dokument ħalli jkunu jistgħu jivvotaw.